Malta tilqa konferenza internazzjonali ta' livell għoli dwar ix-xogħol u l-impjiegi li għalijiet jattendu klet mid-delegat minn pajjiżi Ewropej u Mediterrani. L-avveniment qed isir f'kollaborazzjoni mal-Unjoni tal-Mediterran, l-Unjoni Ewropea u l-Ġordan. Il-Ministru responsabbli mix-xogħol Byron Camilleri saħaq li pajjiżna ntażel biex jospita din il-laqgħa x'illum hu meqjus bħala mudell ta' suċċess u eżemplari fis-settur. Semma kif ir-rata tal-qatt f'pajjiżni fost l-inqas fl-Unjoni Ewropea waqt li b'deċiżjonijiet politiċi bħal tħaddim tat-tapering tal-benefiċċji, iċ-childcare b'xejn u l-work benefit, Malta rnexxielha toħroq suq tax-xogħol stabbli u inklusiv. Is-suġġetti ewlenin qed titratta din il-konferenza internazzjonali fostna jinkludu l-impjiegi għaż-żgħażagħ, il-politika tal-migrazzjoni tax-xogħol u r-rwol tat-teknoloġija fl-iżvilupp tal-produttività. Il-Ministru tenna l-impenn tal-Gvern Malti favur id-drittijiet u d-dinjità tal-ħaddiema fil-waqt li jilqa' t-teknoloġija u t-taħriġ bħala pedamenti għas-suċċess sostenibbli. Malta llum fil-qasam tax-xogħol għandna track record eċċezzjonali. Aħna nistgħu mmorru fuq dawn il-kollegi tagħna barranin u nispjegaw kif tlaqna minn sitwazzjoni ta' qatt, tlaqna minn Maltin u Awċin ma jaħdmux għal sitwazzjoni ta' full employment. Sitwazzjoni fejn l-ekonomija tagħna taħdem, is-suq tax-xogħol tagħna jaħdem. U allura bekk intażlet Malta, għax Malta llum hija role model għal suq tax-xogħol anke b'deċiżjonijiet li ħadna li nħajru lin-nies jaħdmu, li nħajru lil Maltin u l-Awċin jaħdmu, jitħarġu, jkomplu jippreparaw ruħhom għall-futur.